Natalie Williams, il-mara li fl-aħħar jum ta' Ottubru kienet instabet mill-pulizija f'kamra mħafra fil-blat fil-Kalkara wara 3 ijiem nieqsa, ma tinsabx fi stat ta' saħħa tajjeb biżżejjed biex tixhed kontra żewġha. Iddikjara dan il-psikjatra li fl-aħħar seduta nħatar mill-qorti biex jeżamina. Wara li l-istess qorti ma ċettax iċ-ċertifikat li nkiteb mit-tabib tal-familja ta' Williams. L-om ta' 46 sena kienet instabet mill-pulizija ta' Rapid Intervention Unit wara 3 ijiem bla ikel u xorb. Huwa żewġa Roddy Williams li qed ikun akkużat bl-attentat taqtil ta' martu, kif dan allegatament niżżilha hemm wara argument. Huwa qed jiġi akkużat ukoll li abbuża sesswalment minn martu u li żamma kontra rida tagħha. Fi seduta ta' tnejn xedet is-surġent mill-asta ta' Bormla. Hija spjegat kif war li daħal rapport dwar argument familjari fil-Kalkara marru mal-ewwel fuq il-post fejn sabu lil bin il-vittma u lil Roddy Williams fl-idejn. Meta intervjenew, Roddy sar aggressiv u beda jeddet li joqtolhom. Fix-xhieda tagħha is-surġent qalet li f'dak il-ħin l-akkużat qalilhom li martu kienet tinsab maqfula ġo toqba fl-art. Il-każ ikompli il-ħamis li ġej.